kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midnet jina marriċ jizda joġobni li herġaluna mitri ħazina u jibda jiex għatuni widen u ersu leħja jisimu leħni u tihdu r-ruħ għatna il-makum li jibqa l-dejjem jiri meħabti skont il-wedin. L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom hawn preżenti u dawk li qegħdin isegwuna qribu l-bogħod permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ħal passjoni u l-mewt għalina li mħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu ma'kom il-koll. Sejrin niċċelebraw din-l-Ewkaristija u n-naħħa tiegħi sejjer nofrija għall-irwieħ ta' Marija u Żareno mifsud. Biex inkunu den jħut il-eżiż ikun jistħoq ilna li ċċelebraw nġeddu dan is-sakrifiċċju tal-Kalvarju ejjew ngħidulu mulejjejna u aħfrilna u l-qana bnedmin kif aħna. Int li minħabba fina sirtu obbedjenti sal-mewt u l-mewt ħarxa tas-salib mulej ħnina. Int li minn fuq is-salib ħfirt lil ħallel nidem aħfer lilna wkoll Kristu ħnina. Int li minn fuq is-salib tajtna l-ommok u din saret l-ommin tagħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna b'nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ħanin dawwal il-qlub ta' wliedek li tqazzu bl-emejjel ta' indima u fit-tiba tiegħek għati widen għat-talb umli tagħna. Int li tnissel fina ix-xewqa għar-rabta miegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Alla bat l-anġlu tiegħu iħeles lill-qaddejja tiegħu. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien is-Sultan Nebukadnesar qabad u qal: Sirak, Mesek u Abednego jaqgħu mill-turħsieb li ma taqdux l-Allat u li ma tqimmux l-istatwa tad-deb li jiena waqqaft. Issa ara intom xlesti li tinxteħtu fl-art u tqimu l-istatwa li jien għamilt malli tissimgħu id-daq tal-kornu, tal-fifra, taċ-ċetra, tal-arpa, tas-saliterju, taż-żaq u ta' kull xorta oħra ta' mużika. Għax jekk ma tqimuhomx tkunu minnu fih mixħutin f'nofs forn tan-nar iħeġġeġ. U li ma hu dak Alla li se jeħliskom minn idejja. Sidrak, Mesek, Abednego wieġbu lis-Sultan u qalulu: Sinjur, aħna m'għandniex għalfejn inwieġbuk fuq din il-ħaġa. Jekk kienu tas-sewek Alla tagħna li aħna nqimu jista' jeħlisna minn idejk, o Sultan. Qar jekk le,
kun naf sultan li għallatek maħnis sa naqduhom u l-istatwa tad-deb li jintwaqqaft maħnis sa nqimuha. Imbagħad Nabucodonosor intela bil-korla. Il-bixra ta' wiċċu tbidlet kontra Sidrak, Mesek u Abednego. U bħala tweġiba ordna li qabdu fon 7 darbit isħam mis-soltu u rrid li xi rġiel b'saħħithom mill-armata tiegħu jorbtu il-Sidrak, Mesek u Abednego u jixtuhom ġal-fon tan-nar iħeġġeġ. Imbagħad is-Sultan Nabucodonosor staġeb u qam minnu fih u qabad u qal lill-kunsillira tiegħu: mhux tlieta kienu l-irġiel li xħetna marbutin fil-fond tan-nar? Wieġbu lis-Sultan u qalulu: u żgur Sultan, iżda hu reġa' u qal: din x'biċċa hi, jien qiegħed nara 4 irġiel maħlulin u mexjin fil-fond tan-nar, u r-raba' wieħed qisu xi wil fl-allat. Nabucodonosor qabad u qal: imbierek Alla ta' Sidrak, Mesek u Abednego li bagħat l-anġlu tiegħu u ħeles lill-qaddejja tiegħu li ttamaw fih u kisru l-ordni tas-Sultan u taw ħajjithom biex ma jaqdux u ma jqumux Alla ieħor ħlief lill-Alla tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi responsorjali nwieġbu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int mulej Alla ta' missirietna, imbierek ismek qaddis u imsebbaħ fl-imkien ta' min ifaħrek jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek, imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek fl-imkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abissi, imbierek int fil-wisa kollu tas-sema fl-imkien. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Gloria u tifħir lilek Kristu, gloria u tifħir lilek Kristu. Ħenin dawk li jisimaw il-kelma għal tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu frott billi jżommu sħiħ. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut li jemminu fih: jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxiepli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Qalulu: aħna nisel Abram u qatt ma konna l-sira ta' ħadd, kif tiġi tgħidilna li jinkunu ħielsa? Weġibhom Ġesu: tassew, tassew ngħidilkom li kull min jagħmel id-dnub huwa l-sejr tad-dnub u li l-sejr ma jibqax fil-familja għal dejjem, imma l-iben għal dejjem jibqa'. Jekk l-iben jeħliskom kunu ta' bilħaq ħielsa. Jien naf li intom nisel Abram, madankollu qegħdin tfittxu li toqtluni għax il-kelma tiegħi ma qabditx l-art fikom. Jiena qiegħed nitkellem fuq dak li rajt għand missieri u intom tagħmlu dak li smajtu minn għand missierkom. Qabżu qalulu: missierna u Abram. Qalilhom Ġesu:
kieku kontu uliet Abraham, kontu tagħmlu bħalma għamel Abraham. Iżda issa qegħdin tfittxu li toqtlu lili bniedem li qedtilkom il-verità li smajt mingħand Alla. Dan ma għamlux Abraham, intom tagħmlu bħalma jagħmel missierkom. Qalulu aħna maħniex uliet iż-żina, missier wieħed għandna lil Alla. Qalilhom Ġesu li kieku Alla kemm missierkom li kontu tħobbuni għax jien ħriġt u ġejt mingħand Alla. Għax jien ma ġejtx minn rajja imma kien hu li batni. Il-kelma tal-mulej kemm għandna silta ħut il-eżies qawwija, ċara. Ġesu kien jaf li qiegħed iwassal messaġġ preċiż il dawk li kien hemm qudiemu u li ma rridux jaċċettaw it-tagħlim tiegħu. U allura kellimhom u jgħidilhom: intom ma taċċettawx it-tagħlim tiegħi meta taqlaqas tilqgħu it-tagħlim ta' Alla li batni. Qalulu aħna missier wieħed għandna, veru, imma rax qalilhom li kieku Alla kien tassew missierkom u missierkom intom ma lqajtuhx li kontu tħobbuni għax jien ħriġt u ġejt minn għandu. U hawnhekk ħut il-eżis allura tinqalleb il-paġna l-oħra. Min mhux ma' Kristu, min ma jsegwix it-tagħlim tiegħu, jew forsi għar u għar jgħallem jipprovoka tagħlim kontra l-Vanġelu, dak li aħna fit-teoloġija nisejħulu id-dnub qiegħed fi stat meskin. Ara x'qalilna Ġesu qabel. Tassew ngħidilkom li kull min jagħmel id-dnub huwa l-sir tad-dnub. Ħut il-eżies, id-dnub huwa realtà li teżisti. Bħalma huwa realtà li teżisti dak li għanqalna x-xitan għad-dnub. U għalhekk b'afsa ta' qalb tgħidha ħafna nies tinduna li jkunu skjavi marbutejn imxekklejn mingħajr forsi ma jafu minħabba l-vizzi koroħ tad-dnub. Il-mibeda, il-ġilied, is-serq, il-kalunji, il-firda qawwija, in-nuqqas ta' maħfra, kollha huma effetti tad-dejn ta' dan l-erq ħażin, id-dnub li jbedna. U allura qalilna Ġesu li l-sejr inti ssir il-sejr tiegħu ma tibqax fil-familja tiegħu. U Ġesu ħut il-eżis għalhekk ġie fid-dinja, Ġesu għalhekk ġie fid-dinja biex jeħlisna fil-veru sens tal-kelma minn dan ix-xkiel, minn dan il-jasar, minn dan id-dlam. Ma hemmx imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Għalhekk matul dan iż-żmien b'iktar insistenza il-Knisja ħut il-eżies qegħdin noqorbu lejn l-aktar ġimgħa qawwija, il-ġimgħa qaddisa. Il-Knisja twasslilna, tgħallimna, turina kemm Ġesu biex jeħlisna minn dan ix-xkiel, biex minnu let id-dlam nagħmlu l-pass għal u let id-dawl, il-Knisja tippriedka, tgħallem
u tippreżentalna fuq kollox il-Kristu msallab li qalna meta nintrefa mill-art jien niġbed il-bnedmin kollha lejja. U aktar ma nersqu lejh, iktar inkunu nies liberi u liet li hemm il-premju jistennina. Inkomplu il-Quddisa. Ħuti Jeżis nitolbu biex aħna nħarsu il-kelma tal-Alla f'qalb tajba u sinċira u ngħidu tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ għal riġlejna biex l-insara ma jidħlux f'kompromessi fiftijej ma l-idoli tad-dinja ta' żmienna nitolbu tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ biex dawk li jibatu l-inġustizzi minħabba l-kuxjenza tagħhom jiġu meħlusa mill-verità u x'għandruha nitolbu biex aħna ma nkunu il-sira ta' ħadd u ta' xejn imma nilqgħu il-verità tal-kelma tiegħek nitolbu għall-erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew b'ħerqa kbira it-talb tagħna biex intagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. U Alla missier ta' dawk li jittamaw fik eħlisna mill-qerq u l-gideb tax-xitan bi Kristu Sidna. xejn mulħej għax mitrab jint nisjilet imma inti tħobni u għalija jint mit taħti salib nistabis nistħad tiegħek jien kolni kemm Khud li bidejja nitolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien meta rkobtejja nħares lejk o Ġesu Milma kem jinċkejken mingħajr saħħa xejn. X'nista' nofrilek u din ħajti mulħej tiegħek jien ħolni kemm jien. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sakrifiċċju imqaddes imwaqqaf minnek għal ġieħ ta' ismek biex bil-grazzja tiegħek ikun jiswilna wkoll ta' għajnuna għalina bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom nerfaw lubna l-fuq nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna sewwa u xieraq ta' sew mulej misser qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru il-kobor tiegħek.
meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u ntennulek bla qeda qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajr ħobs. Radlek il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi salvana int. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u mit-ċokonkana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u kaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddeja tiegħek Marija u Żareno Amefsu. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Aħfrinna d-nubiet. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek inħallilkom islim. Natikom islim tijaj, la tħaris lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Nejdu fl-imkien ħaruf talla danu Ġesu il-ħaruf talla li jneħħi dnub tad-dinja ħen aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. O Ġesu tal-akbar ħnienha, jisma' talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi bnikitha, għal dnubieti wisħefni. Ħenna li, ja ħenna liha, o Ġesu, skur għad ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba, baħar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar fis pal-kiku ma konċ tiegħi tissir. Ħenna li, ja ħenna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissil fruħa, flok tjubietek jinġarrab. Ħenna liha, ħenna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammaħartek, qalb wiskif rama salib. Waqt li inti ħajti somni, f'qalbek bozza ta' ħabib. Ħenna liha, ħenna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid.
Jesu tihei, rasek laziza, minik izlek, dak ishem, kirul hafra, dnubi tihei, Jesu tvoje, kaferu Jesu tihei, min kellu l-ħila, jerfa' idu fuq ħaddejk, kienu l-ħafna dnubi tihei, Jesu twajjeb ħaferu Nadorawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadorawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadorawk, o Ġesu, u imberkuk. Nitolbu il-mister għaddisa li jirċivejna mulej ikunu għalina duwa tas-sema biex ifejqu l-qlubna mill-ġibdiet ħżina u iwettquna u ħarsuna dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu u s-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. ħanegdu 3 Ave Marijiet il-Madonna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pini, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem. Ifa kienet imbikkiħa, l-om ħdejn bina fid-batiħa, fuq salibi midren, ta' din l-om il-qalb maqsumha, f'dak li mrar bluġieħ mitmuha, ifet sejfin kem dbatiħa f'qalb uġuħa li madwejja jifniħa ħasset l-om imbirka meta jmut il-ġisem tagħna ħamel int li r-ruħ tistana dawlu seb il-ġenna